Il-ħaddiema tal-Air Malta ma jafux se jiġri minnhom. L-infermiera u l-qwiebel jibqgħu jieħdu l-istess weġiba li m'hemmx flus għalihom. U sa dan it-tant il-membri tal-Labor akkużati minn waħda minn fosthom illi qed jibqgħu jitħanżru minn fuq dar il-Maltin u l-Awġin. Quddiem din is-sitwazzjoni għexieren ta' ħaddiema tal-Air Malta m'għandhomx idea x'se jsir minnhom wara li tagħlaq il-linja nazzjonali tal-ajru, xi ħaġa li kienet ġiet ikkonfermata mill-chairperson tal-Air Malta stess. U dan minkejja li sal-2012 il-linja nazzjonali tal-ajru kellha pjan ta' rkupru maqbul mill-Kummissjoni Ewropea u kollox kien miexi sew. Tant li kellna l-Ministru Konrad Mizzi jiftaħar li l-kumpanija għamlet profit. Iżdissa, wara 11-il sena, il-pjan ta' Roberta Bela u Clyde Caruana mal-Kummissjoni Ewropea falla kompletament u kaġun ta' dan l-Air Malta se jkollha tagħlaq il-bibien tagħha. Il-ħaddiema kollha tal-linja nazzjonali se jkunu qed jitkeċċew. Net News staqsa lis-Segretarju Parlamentari Endian Lowell x'se jkun qed jagħmel il-Partit Laburista li jifforma parti minnu stess. Iżda Lowell ma kellux soluzzjoni għal dawn il-ħaddiema. Għalkemm għalilhom biss biex iserħu rashom. Smajtu il-ġimgħa l-oħra il-Ministru Clyde Caruana jagħti risposta fil-Parlament fejn anke spjega li għadhom għaddejjin diskussjonijiet fuq livell Ewropej u allura oltre minn hekk jiena m'għandix aktar xi ngħid. Diskussjonijiet però chairperson stess tal-Air Malta qal li ġifri konfermata di. Il-Gvern li hemm assigura l-impjiegi tal-ħaddiema tagħna u l-kundizzjonijiet tagħhom. Ironikament, dan id-diskors qalu waqt konferenza li saret it-tnejn blisem il-futur tax-xogħol illum u għada, b'diskors minn Endian Lowell innifsu li l-Gvern se jassigura li ħadd ma jaqalura. Kliem sabiħ li żgur ma jwoċċa l-infermieri u l-qwiebel illi għadhom sa issa mingħajr ebda assigurazzjonijiet dwar il-futur tagħhom. Fejn jitlu l-infermiera għalfejn dawn għadhom hekk m'għandhomx idea se jiġri. Diġà rispondejtek rigward l-infermiera kien hemm dikjarazzjonijiet pubbliċi wkoll, jiena nserraħ ras il-ħaddiema kollha Maltin illi aħna jekk ikun hemm sfidi ndawruhom fuq opportunitajiet b'dan illi neqgħu nissalvagwardjaw il-kundizzjonijiet tal-ħaddiema tagħna. Fl-aħħar jiem anke l-eks kunsillier tal-Partit Laburista Desmond Zammit Marmara qal li pajjiżna ma ċandu partit tal-ħaddiema u insista li hija ħasra li fis-sena 2023 kif resqin lejn jum il-ħaddiem dawk li tant ħadmu fl-modi għal ġid u l-progress tal-ħaddiema spiċċaw iħossuhom orfni.